Anzjan ta' 69 sena miż-Żejtun jinsab fil-periklu tal-mewt wara li ttajjar minn van fiż-Żejtun stess. L-inċident seħħ ftit wara d-9 ta' filgħodu fi triq Xrop Laġin meta l-anzjan intlaqat minn van misjuq minn raġel ta' 62 sena miż-Żejtun. Fil-post issejjaħ tim mediku flimkien ma' ambulanza biex jassistu lill-vittma. Iktar tard huwa ġie ċertifikat li sofra ġrieħi serji. Persuni li kienu għaddejjin mit-triq fil-ħin tal-inċident għattew lill-anzjan bliżar sakemm waslet l-ambulanza li ħadet lir-raġel lejn Mater Dei u qed jinżamm rikoverat fl-ITU jissielet għal ħajtu. Dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Għassa José De Micoli. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Dan kien it-tieni inċident ikraħ li seħħ fit-toroq tagħna fl-aħħar 24 siegħa. It-tnejn żagħżugħ tilef ħajtu wara li ttajjar fi triq Diċembru 13 fil-Marsa. Anke dwar dak il-każ għaddejja inkjesta separata. Iż-żagħżugħ ġie identifikat f'dawn l-aħħar sigħat mit-tfajla tiegħu. Il-vittma kellu 23 sena u jismu Jesus Quero, żagħżugħ mill-Venezuela li kien jaħdem f'Malta bħala xef.